It-tmexxija trid tibqa' ċċentrata madwar il-bżonnijiet tan-nies. Dan kien kliem il-Prim Ministru mexxej Laburista Robert Abela waqt li kienet jindirizza folla sabiħa fiċ-Ċentru Laburista f'Birkirkara. Fid-diskors tiegħu Dr. Abela għamel referenza għal manifest elettorali Malta flimkien li ġimniedi f'Marzu li għadda. Manifest li qal li huwa tant tal-qalbu għax fih hemm 1000 inizjattiva li wħud minnhom bdew jitlu fis-seħħ biex pajjiżna ikompli jimxi il quddiem. Robert Abela spjega li ttieħdu diversi miżuri li jolqtu lil ħafna iżda mbagħad hemm dawk il-miżuri aktar speċifiċi li jolqtu faxxa żgħira tas-soċjetà. Iżda li meta dawn jiġu implementati jagħmlu differenza kbira fil-ħajja tagħhom. Din hija r-ruħ soċjali ta' Gvern Laburista, sostna l-mexxej Laburista. Huwa qal li hemm differenza fundamentali bejn il-Partit Laburista u l-Partit Nazzjonalista, għaliex Partit Laburista fil-Gvern dejjem jiddeċiedi man-nies u favur in-nies, filwaqt li ħadd ieħor ma jirrikonoxxix ir-realtà tan-nies. Aħna l-opportunitajiet mhux biss noħolquhom għal kulħadd imma għal kulħadd ġewwa pajjiżna għax inħobbu lil pajjiżna. Il-Prim Ministru għamel referenza għall-iskema New Hope li mhijiex skema li tolqot lill-eluf imma li minna jibbenefikaw mijiet li għaddew minn mart u fiequ jew għandhom kundizzjonijiet li fid-dawl ta' din il-kundizzjoni medika il-bank ma jagħtihomx self għax ma jkunux jistgħu jiksbu polza tal-assigurazzjoni fuq il-ħajja. Bekk permezz ta' din l-iskema tingħata garanzija bankarja biex dawn in-nies xorta waħda isiru sidien ta' djarhom. Dr. Abela innota b'sodisfazzjon li din l-iskema komplet tissaħħaħ għax aktar banek kummerċjali issieħbu fiha. Dr. Abela sqal li rridu nħallu l-ekonomija taħdem iżda permezz tar-ruħ soċjali tagħna niżguraw li ħadd ma jaqa' lura. Din iva hija ir-rivoluzzjoni siekta li għamilna f'pajjiżna li għadna qegħdin nagħmlu u li qed iridu nibqgħu nagħmlu flimkien biex nibqgħu noħolqu l-opportunitajiet fejn qabel ma kienx hemm u li nkunu tawens għal min qabel kien minsi jew min seta' kien jinsab imwarrab fis-soċjetà tagħna. Il-Prim Ministru tkellem ukoll dwar id-deċiżjoni li ttieħdet sabiex il-benefiċċju relatat mad-diżabilità ma jibqax jitqies bħala dħul għal fini tat-test tal-mezzi tal-Awtorità tad-Djar. Għax dan fil-waqt li huwa dħul huwa maħsub u jintuża f'dak li għandu x'jaqsam mad-diżabilità. Il-mexxej Laburista sostna li din id-deċiżjoni ttieħdet propju għax huwa l-prinċipju tar-ruħ soċjali li gwida dan il-Gvern. Dawn huma r-riformi li ta' kuljum irridu nibqgħu nġibu fis-soċjetà tagħna m'għandniex il-biża' tal-bidla. Kemm jekk hija bidla żgħira, kemm jekk hija bidla li tolqot għexieren, li tolqot eluf ta' nies. X'inhi n-natura tal-bidla nidentifikawha u jkollna il-kuraġġ illi mmexxu għal quddiem. Il-Prim Ministru temm id-diskors tiegħu billi qal li pajjiżna għandu jkun wieħed fejn in-nies ikunu kapaċi jimxu l quddiem, iżda fejn meta ma jkunux jifilħu jagħmlu dan weħidhom ikun hemm il-Gvern għalihom. Għal dan qegħdin naħdmu flimkien ta' kuljum u dawn huma l-għanijiet illi nistgħu niksbu jekk naħdmu flimkien, jekk nibqgħu naħdmu għal Malta flimkien bħala tim Malta għax għandna fiduċja f'pajjiżna.